Fil-jum tal-ħamis il-Prim Ministru Robert Abela attenda għal summit speċjali fil-Kunsill Ewropew fi Brussell u li ser ikun maqsum fuq jumejn. Summit il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel iddiskrevih bħala wieħed li ser jiffoka fuq il-kapaċità tal-Ewropa sabiex tfassal id-destin tagħha. Il-Prim Ministru Abela wasal Brussell il-ħamis wara nofsinhar fejn hemmhekk kien milquh mill-bqija tal-mexxejja Ewropej qabel il-bidu tas-summit. Il-mexxejja Ewropej mistennija jittrattaw l-ewwel ir-relazzjonijiet tal-Ewropa maċ-Ċina. Fil-fatt dwar dan Michel sostna l-Ewropa trid taħdem id fit maċ-Ċina dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 u t-tibdil fil-klima. Dan fil-waqt l-Ewropa ser tiffoka fuq l-insistenza tagħha dwar relazzjoni ekonomika iktar bilanċjata u reċiproka maċ-Ċina. Minn hawnhekk id-diskussjonijiet ser jimxu għas-sitwazzjoni fil-Belarus, l-avvelenament tal-kap tal-Oppożizzjoni Russu Aleksej Navalny u l-konflitt fuq ir-reġjun tal-Nagorno-Karabakh bejn il-qawwiet tal-Azerbajġan u l-Armenja. Aktar tard se jiġu trattati suġġetti oħra ta' importanza fosthom ir-relazzjoni tal-Ewropa mat Turkija u s-sitwazzjoni fil-Lvant tal-Mediterran. Hawnhekk Michel spjega li l-għan tal-Ewropa huwa li toħloq spazju għal dialogu kostruttiv mat Turkija u li jwassal għal aktar stabilità u sigurtà fir-reġjun. We want more predictability, we want more stability in this region. We want also to demonstrate our country's solidarity with Greece and with Cyprus. It's important for us to be engaged. We are ready to be engaged. Different options are on the table, and it will be the occasion today to say clearly what we want in the future for the relationship between the EU and this part of the world. Id-diskussjonijiet matul il-jum tal-ġimgħa ser jifukaw fuq is-suq waħdieni, il-politika industrijali u trasformazzjoni diġitali. Il-kwistjoni tal-immigrazzjoni wkoll ser tkun qed tiġi diskussa f'dan is-summit. Dan fid-dawl li ftit tal-jimilu l-Kummissjoni Ewropea ħabbret paġġ ġdid dwar l-immigrazzjoni u fiż-żjara uffiċjali ta' Michel f'Malta, il-Prim Ministru Malti kien qallu li pajjiżna ma jiflaħx għal iżjed waslit ta' immigranti. Qabel attenda għal dan is-summit, il-Prim Ministru Robert Abela ltaqa' wkoll mal-mexxejja tal-Partit Soċjal Demokratiċi Ewropej fi Brussell stess bitħejjija għal dan il-Kunsill Ewropew.